that shaped the Maltese faith. Follow the trail. Witness the faith. اليودوة الطيبة نلقاكم القديسة tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qed nagħmlu llum il-festa ta' żewġ apostli San Filippu u San Ġakbu biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Inti triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fl-ola ta' sbawiet u paċi flat lill-bnedmin ta' rida tajba. Nfaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Inti tneħħi drubit tad-dinja ħenna lina, inti tneħħi drubit tad-dinja ilqa tal-btana. Inti qed fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti timlina bil-ferħ f'din il-festa li nagħmlu ta' kull sena fġieħ l-Apostli San Filippu u San Ġakbu. Bit-talb tagħhom għatina li nissieħbu ma' ibnek fil-passjoni l-qawmin tiegħu mill-imwiet biex ikun jistħoqilna narawk wiċċ imwiċċ għal dejjem fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu sina li Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Korintin. Ħuti, irrid infakkarkom fl-Evanġelju li ħabbartilkom li intom il-qajtu li fih qegħdin iżommu sħiħ. Bih intom salvati bil-kelma li jien ħabbartilkom, jekk qegħdin iżommuha u jekk il-fidi tagħkom ma kinitx għal xejn. Qabel xejn jien għallimtkom dak li tallimt jien, jiġifieri li Kristu miet minħabba fid-dnubietna skont l-Iskrittura. Difnuh u qam mill-imwiet fit-tielet jum skont l-Iskrittura. U der lil Kefa, imbagħad lit-12. Der imbagħad lil aktar minn 500 taħwa disċipli flimkien. Ħafna minnhom għadhom ħajjin sal-lum, xi wħud minnhom raqdu. Der imbagħad lil Ġakbu u wara lill-apostli kollha. Fl-aħħar der lili wkoll wara kulħadd qisni twelid barra żmien. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr l-Alla. Mal-art kollha jasal leħinhom. Flimkien mal-art kollha jasal leħinhom. Ismewit ixandru l-glorja ta' Alla, emili dejħ tħabbar il-firxa tas-sema. Jum lill-ieħor jagħti l-aħbar, lejl lill-ieħor iwassal it-tarif. Flimkien mal-art kollha jasal leħinhom. Ma hemmx aħbar u anqas kliem, ma hemmx leħen li ma jinstemax. Mal-art kollha jasal leħinhom, mad-dinja kollha jinxteret kliemhom. Flimkien mal-art kollha jasal leħinhom.
Il-mulej jgħid jienu t-triq is-sewwa u l-ħajja. Filippu min ra lili ra lill-missier ukoll. Il-mulej U ma'kom. miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lil Tomas jiena hu t-triq, is-sewwa u l-ħajja. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux bija. Kieku għaraftu lili, kontu tarfu wkoll il-missieri, min issa l-qudiem tarfuh u rajtuh. Qallu Filippu mulej urina l-missier u jkun biżżejjed għalina. Ġesu jiġbu illi daqsem ma'kom u int Filippu għadek ma raftnix, min ra li ra l-missier ukoll. Kif tasal inti li tgħid urini l-missier? Ma temmix li jiena fil-missier u l-missier fija? Il-kliem li ngħidilkom jiena ma ngħidux minn rajja, iżda l-missier li jammar fija qiegħed iwettaq l-emil. Emnuni, jiena fil-missier u l-missier fija. Jekk mhux għal ħaġa oħra emnu minħabba fl-emil stess. Tassew, is-sewwa ngħidilkom min jemmen fija u wkoll qed jagħmel l-opri li qed nagħmel jien. U akbar minnhom qed jagħmel għax jinsejjer għand il-missier. U jekk titolbu xi ħaġa f'ismi jiena nagħmilha biex il-missier ikun imsebbaħ f'ibnu. Iva, jekk titolbu xi ħaġa f'ismi jiena nagħmilha. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Għadek ma raftnix, din hija li jgħid Ġesu illum lil Filippu hawnhekk fl-aħħar ċena, meta Filippu jagħmillu dik ix-xewqa jurih dik ix-xewqa lil Ġesu mulej urina il-missier u jkun biżżejjed għalina. Ġesu kien qed jitkellem fuq kif min jaraf lilu jaraf il-missier. Hekk kien qed jgħid lill-dixxipli tiegħu. Imma Filippu għamillu din id-domanda. U Ġesu jgħidlu illi daqshekk magħkom u int Filippu għadek ma raftnix. Dan huwa Filippu li tiegħu qed nagħmlu l-festa llum. Flimkien ma' Ġagbu u ma' tnejn mill-apostli dawn illi ftit nafu fuqhom, fuq Ġagbu prattikament nafu biss li kien wieħed mill-apostli li kien bin għalfew. Min jgħid illi kienu l-istess Ġagbu illi mexxa l-Knisja ta' Ġerusalemm u mbagħad mitmartri u li huwa Ġagbu wkoll dak li għandna l-kitba tiegħu fl-Iskrittura ittra ta' San Ġagbu. Imma fuq Ġagbu ma tantx nafu u fuq Filippu nafu ftit imma l-ftit li nafu fl-Evanġelju hemm messaġġ sabiħ għal ħajja tagħna bħala dixxipli ta' Ġesu. Fil-fatt, l-ewwel darba li niltaqgħu ma' Filippu fl-Evanġelju skont San Ġwan huwa meta jsejjaħlu Ġesu. Filippu kien minn Betzajda, l-istess post ta' Xmun u Indri, l-Galilija, u Ġesu lilu jgħidlu ejja warajja. U Filippu mar warajh. Ra diġà fih xi ħadd speċjali. Imma mill-bidunet għaraf li l-aħbar it-tajba mhix qiegħda biex iżomma għalik biss, imma biex taqsemha ma' ħadd ieħor. Fil-fatt, l-Evanġelju jgħid li mal-ewwel
mar fittex il-Natanjel u qallu sibna lil dak li kitbu fuqu Mosè fil-liġi u l-profeti fil-kotba tagħhom, Ġesu minn Nazaret, bin Giuseppi. Natanjel għal-bidu ma tantx kien konvint, imma qallu ejja u ara. Kien mill-bidu illi Filippu fehem li l-aħbar it-tajba trid taqsama ma' ħaddieħor. Għalkemm lil Ġesu narawh bil-mod il-mod isir jarfu dejjem aktar. U dak id-dixxiplu li lest li jitgħallem, lest li jaqsam l-esperjenza tiegħu, imma jħalli lil Ġesu li jgħallmu. Fil-fatt, insibu lil Filippu fir-rakkont fl-Evanġelju wkoll skont San Ġwan, ir-rakkont li l-koll nafuh ta' meta Ġesu għamel it-tkattir tal-ħobs dak il-miraklu li bih tema 5,000 ruħu fuqhom. U hemmhekk mument minnhom ir-rakkont jgħid li Ġesu dar fuq Filippu qallu mnejn se nixtru l-ħobs biex nitimgħu il dan il-nies kollha. Ma qalux għax rid risposta għad-domanda tiegħu biex ikun jaf se jagħmel Ġesu, imma rrid jagħmel dan biex propju anki lil Filippu li d-dixxipli l-oħra mbagħad jallimhom xi ħaġa ġdida fuqu. Fil-fatt Filippu ir-reazzjoni tiegħu kienet 200 dinar ħobs ma jkunx biżejjed biex kull wieħed minnhom jew xi ftit. U Ġesu bil-miraklu li jagħmel urihom kif hu dak li jipprovdi mhux ftit lil kull wieħed u ma kellux għalfejn jixtri għal kull wieħed, ma dak li jipprovdi bl-abbundanza lil ħafna. Tantu hekk illi il-koll ħadu mill-ikel u xabaw u baqa' żejjed ukoll. Hemmhekk tgħallem Filippu xi ħaġa ġdida fuq Ġesu. Iktar il-qudiem mbagħad narawh meta f'mument minnhom xi Griegi imorru fuq Filippu u jgħidulu nixtiequ naraw il-Ġesu. U Filippu mar flimkien ma' Andri biex jgħidu l-Ġesu li dawn xtaqgħu jarawh. U hemmhekk ukoll jitgħallem xi ħaġa ġdida fuq Ġesu mill-mod kif Ġesu jitkellem u kif jitkellem fuq il-glorja tiegħu meta se jgħaddi mit-tbatija. Kull darba narawh il-Filippu jitgħallem xi ħaġa ġdida jsir jarfu aktar il-Ġesu u fl-istess waqt iressa anki n-nies leħ. Naturalment hawnhekk fl-aħħar ċena kienet ukoll ġrajja speċjali din li smajna fl-Evanġelju llum, imma mbagħad iridu niftakru li dan Filippu flimkien ma' Ġakbu kienu dawn tnejn mill-Apostli li meta rċevew l-Ispirtu Santu marru mbagħad ixandru l-aħbar it-tajba ma' tant nies. Din kienet il-ħajja ta' dawn it-tnejn, Filippu nafu iktar fuq minn Ġakbu, imma li l-messaġġ importanti għalina huwa dan aħna wkoll dixxipli ta' Ġesu li msejħin biex narfuh dejjem aktar. Inħalluh jurina lilu nnifsu dejjem aktar biex narfuh bħala Ġesu li jsalvana, il-mulej tagħna u fl-istess waqt bħal ma għamel Filippu speċjalment inkunu dawk li nresqu n-nies leħ. Waqt li nitalmu aħna aktar nikbru aktar aħna fl-imħabba tiegħu, fl-imħabba leħ, innesqu aktar il-nies leħ biex aktar nies ikunu lil Ġesu jarfuh u jħobbuh. Resu issa it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x'għandha l-aħbar it-tajba tiegħek lil bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Aħna nagħmlu llum il-festa ta' San Filippu u San Ġakbu, nitolbuk mulej biex narfu ir-responsabilità li għandna li aħna wkoll b'ħajjitna biex xhieda ta' ħajjitna bil-kelma inwasslu l-aħbar it-tajba tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej.
طلبك مولاي المرضى كلها في ديار تاعهم في السبتاريات كم مالطا كيف ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, nitolbuk għal dawk li qed jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. اسمعنا نطلبوك مولاي. Nitolbuk mulej għal-paċi fid-dinja, għal-paċi f'dawk il-pajjiżi fejn hemm il-ġlied, il-vjolenza, l-konflitti u dawk kollha li huma vittmi tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. اسمعنا نطلبوك مولاي. Nitolbu mulej biex aħna narfu dejjem nerfgħu ir-responsabilità li jkollna u nejxu tassew dak li inti tixtieq minna f'ħajjitna. Nitolbu. اسمعنا نطلبوك مولاي. Nitolbu għal-vokazzjonijiet l-lum u speċjali l-ewwel ġimgħa tax-xahar nitolbu għal-vokazzjonijiet għal-ħajja saċerdotali u għal-ħajja reliġjuża biex iktar nies iwieġbu għas-sejħa tal-mulej li jimxu warajh. Nitolbu. اسمعنا نطلبوك مولاي. U nitolbu biex dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. اسمعنا نطلبوك مولاي. Tolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem, biex inti mulej tilqaħħom fi ħdanek u tagħti l-faraġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. اسمعنا نطلبوك مولاي. Mulej Alla tagħna l-qatt-talb li qed nagħmlulek illum żommna dejjem fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. آمين. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. يلقى المناي من ايديك الساغريفيتشيو والتفير والجلوريا ta' اسمه على ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqamu lej l-offerti li qegħdin nagħmlulek fil-festa tal-Apostli San Filippu San Ġakbu u għamel ir-rabta tagħna miegħek tkun safja u bla teba. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġġij tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddu lek ħajr. Inti r-raj ta' dejjem ma tħallix waħedha knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu jreġuha dawk stess li jint qed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk ma nantx ma l-arkanġli matroni mad-dominazzjonijiet maqtejja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intendu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smawiet. Imbierek min ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan
għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku ukoll wara li klaħa il-kanċi reġa' ratt il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem id-demm li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jissoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha. Taħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek, inna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Giusepp, ma' San Filippu u San Ġagbu l-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla mis-siri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum. Aħfrilna tobietna bħalma naħfru minn ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżdaħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kun inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubiet, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jint trid fiha. Int li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu il-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Bid-doni qaddisa li rċevejna saffimu lejla jnejn ta' ruħna biex mal-Apostli San Filippu San Ġakbu naraw lilek fibnek u jkollna l-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħar lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil hinn minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università ta' Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu jkun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Nofru dan ir-Rożarju llum għal vokazzjonijiet għal ħajja saċerdotali u reliġjuża biex aktar nies iwieġbu għas-sejħa ta' Ġesu li jimxu warajh fil-ħajja saċerdotali u reliġjuża. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ejna waqaf magħna. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrina dobietna ħarisna min-nar tal-infern
u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima orina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa min-nar tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sir Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Stima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Stima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen.
Sima dik Marija bi grazia memnija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazia memnija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazia memnija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazia memnija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missieru lil Ibnu lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu offrinna dobietna ħarissa minna tal-infern, u ġenera kollha win id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien ikkorunat bix-xewk. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missieru lil Ibnu lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu offrinna dobietna ħarissa minna tal-infern, u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw f'erba' misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim
imberk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simarik Marija bi grazzja mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simarik Marija bi grazzja mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simarik Marija bi grazzja mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simarik Marija bi grazzja mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simarik Marija bi grazzja mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simarik Marija bi grazzja mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simarik Marija bi grazzja mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simarik Marija bi grazzja mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-ftana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-batija meta sina Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Mis-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi sat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simarik Marija bi grazzja mimlija mulejmijak imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simarik Marija bi grazzja mimlija mulejmijak imbirkanti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simarik Marija bi grazzja mimlija mulejmijak imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simarik Marija bi grazzja mimlija mulejmijak imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simarik Marija bi grazzja mimlija mulejmijak imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simarik Marija bi grazzja mimlija mulejmijak imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simarik Marija bi grazzja mimlija mulejmijak imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simarik Marija bi grazzja mimlija mulejmijak imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simarik Marija bi grazzja mimlija mulejmijak imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Simarik Marija bi grazzja mimlija mulejmijak imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek.
Slima lik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana, slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dak lejnin tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Sima dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kif birkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom mulejn mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Blateba. Itlob għalina. Li tistoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġer. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mira ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midimbin. Itlob għalina. Faraċ tal-migranti. Itlob għalina. Faraċ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġini. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej għandna nitolbuk. Ningawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġu tħollarina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażi għalna nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fossettajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti żiena l-oħra li jġerru fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp slima lik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-ibnu fik Marija edet il-fiduċa tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja, jilħina l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen.
San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preca, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addeodata Pesani, Itlob għalina. San Filippo San Giagbo, Itolbu għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek katina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluk l saħħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Arus kas-sismu tagħha, imbirek Alla flanċ il-qaddisin kollha tiegħu.